Hallelujah! Gloria lil Mulej. Thank you, Jesus. Nilqawkom eżis udjenza ta' YouTube għal service ieħor ta' River of Love, però din id-darba minn lokalità totalment differenti. Din hija d-dar ġdida ta' River of Love, għad baqalna ħafna x'namlu, però nirringrazzjaw il-Mulej ta' dan il-post u dan din l-art biex minna noperaw anka għax-xogħlijiet u missjonijiet li aħna għandna wkoll f'pajjiżi oħra. River of Love għal kollha li intom qed issegwu minn Malta, issa qed tiltaqa' ġewwa dik is-sala li kien jissejjaħ fil-passat il-gondolier Tarshin Road ħalaxa letteralment bib ma bib mal Gutenberg Press u il-Daily Scots. Ok, kulħadd jaqbad il-Bibja fidejh. Halleluja, għandkom ġuħ l-kelma tal-Mulej. Gloria l-Mulej, f'dan l-istaġun li aħna qegħdin, il-Mulej għandu kellik, amen? Kulħadd jgħid warajja din hija l-kelma tal-la. Hija kelma ħajja, hija kelma qaddisa, hija kelma eterna. Nirringrazzjak Mulej ta' dak kollu li inti tagħmel f'ħajti. F'dan l-istaġun ġdid li ndaħħaltni, grazzi tal-barkit tiegħek u li qed tallimni nippożizzjona ruħi biex jien nirċievi dak kollu li għandek għalija f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Gloria lil Mulej. Grazzi Ġesu. Jekk aħna immorru fi skrittura, illum għandi kelma ta' kuraġġ għalikom. Kelma ta' kuraġġ anka speċjalment fl-istaġun li aħna qegħdin bħala River of Love, anka l-Knisja ta' Kristu mill-lat spiritwali kif aħna qegħdin. Illa aħna ftit ilu dħalna sena ġdida. Qegħdin profetikament fi staġun ġdid. Mill-ktib ta' Romani kapitlu 8, skrittura li hija pjuttost popolari. Tistgħu timmemorizzawha, hija waħda minn dawk l-iskritturi li jiena memorizzajt. Li tgħid hekk, aħna nafu vers 28, aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu, f'kollox jaħdem il-jitfit għal-ġid tagħhom. F'kollox jaħdem il-jitfit għal-ġid tagħhom. Għal dawk inhom ukoll biex jieħdu s-sura fuq il-ġbija ta' ibnu, ħalli dan ikun lil kbir fost ħafna aħwa, lil dawk li predestinhom sejħilhom ukoll, lil dawk li sejħilhom iġġustifika li jħobbuh. Ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu. F'kollox kulħadd jgħid f'kollox. Dita ġobni bil-Malti għax tgħid fi kollox, f'kollox, jiġifieri in everything. F'kollox, mhux kollox biss, f'kollox. Hemm differenza bejn kollox u f'kollox. Li f'kollox, jiġifieri jiġri x'jiġri fil-ħajja tiegħek, mhux bil-fors kollox Alla qed jagħmlu, imma peress li Alla huwa fil-ħajja tiegħek, imma dak kollu li qed jgħaddim il-ħajja tiegħek f'kollox ħajamlu jġibu jiseħħu jaħdem għal-ġid tiegħek. I cannot go down when I'm going up. Amen. You cannot keep a good man down. You cannot keep a good people down. Amen. Gloria al-Mulej. Ftakar resurrection always goes up, never goes down. We have the resurrection power of God on the inside. Aħna l-qawwa tal-qawmin ta' Alla f'ħajjitna. Mela jiena naf għand il-konfidenza, għand il-kuraġġ u għand it-tama. Kemm minnkom ġieli għaddejtu minn żmien ibes. Kemm minnkom ġieli għaddejtu minn żmien li għandek ftit taqta' qalbek u ġust tala il-business. Tabbanduna kollox. Però xorta waħda. Avolja l-affarijiet, mhux kull ma jsir f'ħajtek Alla qed jagħmlu, okay? Mhux kollox, mhux kull ma jsir Alla qed jagħmlu, imma kull ma jsir Alla xorta jużah għal ġid tiegħek, għal glorja tiegħu.
biex fl-aħħar mill-aħħar il-pjan tiegħu u r-rida tiegħu f'ħajtek xorta sseħħ u ssir halleluja. Glorja lil Mulej. Hawnhekk hawn nies, nista' ngħidilkom kollha kemm aħna li l-fatt li inti qiegħed hawn żgur Alla sejjaħlek, Alla għażlek, Alla ġustifikak, Alla konsagrak u Alla glorifikak, imma żgur għaddejtu minn dbatijiet, għaddejtu minn diffikultajiet, għaddejtu minn testijiet. U ħafna drabi jista' jkun tet imma l-Mulej għallini, imma l-Mulej abbandonani, imma Alla ma abbandonakx, Alla ma ħallikx, Alla ma nesekx. U li l-Mulej jrid jgħidlek illum, hawn xi wħud minnkom il-Mulej jgħidlek dil-kelma, ibni, binti. Anka jekk l-affarijiet ġew ħażin kif qed jidhru bħalissa, però jiena xorta qed naħdem f'din is-sitwazzjoni. Jiġifieri bħal mettilkom xi ġimgħa ilu, l-aħħar kelma f'din is-sitwazzjoni mhix ħadd tkun tal-għadu ma ħadd tkun tiegħi fil-ħajja tiegħek. Amen? Alla jkollu l-aħħar kelma fil-ħajja tiegħi. Halleluja. Mela f'kollox Alla qed jaħdem id-fit għal-ġid tiegħi. Għal-ġid tiegħi. Fil-ktieb ta' Filippin kapitlu 1, morru hemmhekk. Filippin kapitlu 1. Hemm żewġ skritturi li joġbuni ħafna. Fil-ktieb ta' Filippin, għalkemm huwa ktieb sabiħ, u nħeġġiġkom qattaw naqra ħin naqraw daw l-iskritturi. Aqraw daw il-passaġġ, aqraw daw il-kodba. Vers 6 simgħu din. Pawlu. Jiena żgur. Mhux jiena nittama, jiena żgur. Mhux jiena naħseb, jiena żgur. Il-fatt li jekk inti vera ibn Alla, jekk inti bint Alla, jekk inti ta' Kristu, jekk inti mwieled mill-ġdid, jiena żgur. Ara, ħanamilkom il-preaching f'sekonda. Għalik li inti tal-Mulej, jiena żgur li you're gonna be okay. Anke jekk bħalissa tinsab fil-bir, you're going to be okay. Anke jekk tinsab fl-ar pożizzjoni ta' ħajtek, il-fatt li inti markat minn Alla, mela Alla mhux ħajħallik fejn int u anke minn fejn inti Alla għandu way kif jista' joħorġok minna. You're going to be okay. Hallelujah. Thank you, Lord. Isimgħuha, jiena żgur minn dan li dak li beda din l-opra tajba fik iwasslek għat-tmiem tagħha sa ma jasal il-jum ta' Kristu Ġesu. Jiena żgur minn dan li dak li beda din l-opra tajba fikom, anka jekk l-għadu ġablek marda, anka jekk il-familja għatlek problema, anka jekk il-boss keċċik mix-xogħol li tant kien għal qalbek, jiena żgur minn dan li dak li beda opra tajba fik ħaj wassala dik l-opra li beda fik għat-tmiem tagħha għal kompletezza tagħha sa mal-jum jasal, sa mal-jum ta' Kristu jasal. Iġifieri jagħmel x'jagħmel l-għadu kontra tiegħek għal xejn b'xi mod jew ieħor int ħataqbes. Ħanejdikom eżempju. Immaġina inti Babel. Taftu ma Babel? Xejdu la bil-Malti Babel. Bużżieqa. Issa nafaw ċertu nies jgħidulhom bużżieqa x'il-ħin kollu jikbu, ma mhux dik it-tip. Immaġina int bużżieqa taħt pressa kbira fil-qiegħ tal-oċean. Dak l-oċean kollu kbir li anka jifqa jekk vapur ma jkun b'saħħtu jifqa vapur, anka jekk submarin ma jkunx biżżejjed b'saħħtu submarin jgħaddu. Imma dik il-Babel anka jekk titfaħħa fl-iktar qiegħ oċean font, xorta waħda ħassib il-way out eventwalment.
La int għandek il-Kristu inti dik il-bubble b'xi mod jew ieħor x'imkien ħa toħroġ halleluja fil-wiċċ. Halleluja. Grazzi Ġesu. Glorja lejlek mal-qadis. Ħamorru isimgħuni di. Kemm sabiħa di? Filippin kapitlu 2. Filippin kapitlu 2. Vers 12 u vers 13. Għalhekk eżiz tiegħi bħalma dejjem bdejtu mhux biss issa biss meta kont magħkom, imma wis aktar issa li minix magħkom ħabirku għas-salvazzjoni tagħkom bil-biża u it-trejjid. Per ma jaqafx hemm, isimgħu sewwa. Alla hu li jaħdem fikom. Kulħadd jgħidha Alla hu li qed jaħdem fija. Alla hu li jaħdem fikom u li ġelkom tridu u tħabirku biex tagħmlu dak li joġob lilu. Jiġifieri, anke pereżempju meta jiena l-affarijiet imorru kontra dak li jiena ppjanajt, dak li jiena l-affarijiet imorru li kollox kontra dak li qed nenfiżiġija, xorta naf Alla qed jaħdem fija u hu stess huwa li qed jopera fija u li qed iħeġġiġni, qed jinkoraġġini u qed imexxini b'tali mod biex hu iqanqalni, imexxini, jippromozzjonani, iwassalni għal milja da dak li sejjaħli għalih. Għalhekk jiena u inti il-kelma telfin ma jeżistix. Tgħid li ma passer kif jista' jkun jiena kelli ġob tajjeb tliftu. Mela la tliftu sinjal li Alla għandu aħjar. Sinjal li dak ma kienx l-aħjar ġob li Alla għandu għalik. Qed tifhimni? Oh, pastor, tant kont tal-qalbi fuq dak ix-xogħol. Ħsibni li sibt l-art inweda tiegħi. Stenna ftit. La mela għadu mhux għandek, mela kont żbaljat mhijiex l-art li mweda tiegħek. Għas-sinjal li Alla għandu aħjar. Għanitokom eżis aħwa. Jista' jkun li inti ikollok anke ħbieb jitilquk. Pastor, ma nafx għamiltlhom, telquni, għalfej telquni. Sinjal li Alla għandu ħbieb aħjar. Pastor, ma nafx għaliex, waqfit li l-karozza kienet tant tal-qalbi. Sinjal li Alla għandu aħjar. La Alla qed jaħdem fik, Alla qatt ma jaħdem għall-ar, dejjem ħajaħdem għall-aħjar. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Jekk għandu dan titlu dan messaġġ, ħansemmi hekk ara. Pożizzjoni għal promozzjoni. Dak li jiena xi kultant ngħidulu setback, Alla jsejjaħlu setup. Dak li xi kultant jiena narah demozzjoni, Alla tjaraħ pożizzjoni għal dak li għandu aħjar għalija. L-attitudni tiegħi u tiegħek għandha tkun hekk. Din hija l-attitudni ta' kull min jgħix b'din ir-rivelazzjoni. Mela la di ma ħadmitx, sinjal li hemm aħjar. Mela la dan il-xogħol ma baqax għandi, sinjal li l-muli għandu għalija aħjar. Jekk din ir-relazzjoni ma rnexxitx, mela sinjal li l-muli għalija għandu aħjar. Għax għalija Alla l-muliet jaħdem kollox għal ġid. Għal ġid. Qed tifhmu aħwa? Xi kultant pereżempju jien naf tkun qed tgħix ġodar. U s-sit jgħidlek isma' titlaq. U għaliex titlaq ġodar arbat qalbi magħha. Inti taf x'Alla jippreparalek. Meta tasal f'dik id-dar il-ġdida, tinsa li xi darba kont toqgħod x'imkien ieħor. Għax fejn tasal hija tant ħafna aktar aħjar li Alla għandu għalik. Halleluja. Ġieli nisma'hom jiena passer ma nixtieqx nitlaq minn dak il-flett. Għax tant kien għal qalbi. U mbagħad għax iżommu t-tama tagħhom fil-mulej,
jispiċċaw, jew Alla jbirikom b'xi dar, jew Alla jbirikom xi flet aħjar, passer gimnalla muvjaj laqqasħa kemm għamilt fassu kpej tal-xej, meta issa għandi kera aħjar, issa għax-xogħol iktar viċin mela tnaħli inqas petrol u iktar inqas diesel, u għandi daw il-benefiċċji kollha. Però meta inti tibqa' tħares lura diffiċli tara l-barkiet li Alla għandu fil-futur. Tifhmu, meta inti taf li, meta jekk hemm xi ħaġa li kienet f'ħajtek li tlifta, mela sinjal il-mulej għandu aħjar. Sinjal il-mulej għandu promozzjoni ġejja lija. Halleluja. Grazzi mulej. Aħna ħafna Kristjani, mhux inni Kristjani biss, kważi l-umani kollha naħseb jien, aħna jgħidulna kreaturi ta' abitudini, ġifieri creatures of habit. Aħna imbatu bil-familiarisitis. Ġieli smajtuha bil-marda familiarisitis? Diffiċli biex tfiq naqra minnha. Imma hemm soluzzjoni tissejjaħ revelazzjoni tal-pożizzjoni għal promozzjoni. Waħda mill-affarijiet li ħafna mill-poplu talla ma jikbirx għax jibżaw iħallu dak li draw. Anka xertu aħwa, forsi mhux b'nuqqas ta' fini ħanidu hekk. Pastor għaliex ħanitilqu minn hawnhekk għax indrajtu għaw ta' skemaw sabiħ. Issa la tara l-post il-ġdid u la tara l-potenzjal li fih. ħatinduna kemm hu aħjar. Halleluja, amen. Alla dejjem għandu aħjar. Xi ġimgħa ilu jien qedtilkom hekk. Kull ħaġa ħajja dejjem qed tikber. Kull ħaġa ħajja dejjem qed tikber. M'hemm xejn ħaj li qed imur lura. Kull ħaġa ħajja dejjem tmur il-qudiem. Ħabib tiegħi li hija hawnhekk f'dan il-fellowship li Alla taħ id-don jaf isajjar kien dejjem jaħdem minn kumpanija għall-oħra. Pastor sib dan il-ġob aħjar. Mbagħad sab ġob iktar aħjar, però ma kienx kuntent 100%. Rid dejjem qed ifittex. Konna ngħidu Aziz ibni fil-mulej. Inti Alla ma sejjaħlekx biex tibqa' taħdem ħadd ieħor, Alla sejjaħlek biex issa inti tibda tħaddem il-ħadd ieħor. Eżis aħwa ċertu ġobbijiet inti tant tkun kbirt fil-mulej, fil-potenzjal tiegħek li ħadd ma jofferdijak iktar. U la ma jaffordjawx sinjal li issa wasal iż-żmien li tibda il-ġob u l-kumpanija tiegħek. U dan il-brother u ibni fil-mulej, kon ngħidu brother, inti tibda business u tara kif ifur. Però għadda naqażmin fl-aħħar sema minni, sema mill-mulej, imma jina l-ħmara tiegħu ftakar. U l-ħmir meta jirkibhom Ġesu jitkellmu, tafu għadi fil-Bibja? Qed tifhmu? Illum il-ġurnata mhux tal-li l-business tiegħu sejjer sewwa, tal-li kumpaniji, uffiċini u businesses jikru u jlest u jornaw l-ikel minn għandu bil-qudiem. Qed tifhmu aħwa? Allura inti għall-ewwel tibda tgħid imma qed nibża. Ħanejdilkom aħwa. Nirringrazzja lil mulej f'dan il-post. Però tiġux familjari ħafna miegħu. Nirringrazzjaw l-Alla ta' kull post li Alla jtina. Imma jekk il-kelma tal-mulej ħadd titwettaq u inni nara titwettaq mill-inqas f'ħajti mill-1995. Li l-wedit talla tal-mulej jitwettqu kollha fil-ħajja tiegħek meta inti tibqa' fidil l-mulej. Qed tifhmu? U jekk ħajkomplu jitwettqu, this is already too small.
Allura xi kultant inti ftakar meta Alla ħalet il-poplu tiegħu mill-Eġittu. Ħafna bżażaw joħorġu. Ismawni aħna l-Eġittu ma kienx għasek betta. L-Eġittu kellhom l-ikel, kellhom full-time job, kellhom djar, ma kienx kollox għasek bed. Li inti taħdem ma' xi ħadd, mhux xi sagrileġġ ta' ġifieri, issa mhux kulħadd minn għandu jaħdem ma' xi ħadd għadha jibda jmur jiftaħ xi kumpanija. Sewwa, jekk Alla sejjaħlek, isma' mill-mulej għax inti tkollok il-kelma mill-mulej, għandek you have to have a word from God. Sewwa, and there are seasons, ftakar xettilkom nhar l-erba' li għaddew, hemm l-istaġunijiet. Sewwa, imma meta inti tinsix anke fl-Eġittu kellhom xogħol, kellhom full-time job, kellhom paycheck, kellhom ikel. Għalkemm aħna ngħidulu l-Eġittu ma kienx għasek bed. Allu ħafna meta kienu ħajħorġu, beżaw, da kif ħajt magħna, madwar 2 miljun ruħ, da tiġġennen, da taftar tiegħi ħajt magħna fid-deżert, ħajt magħna x'inti tgħid. Faċli taħna naqraw il-Bibja ngħidu kemm kienet nice di għaliex għadu jibżaw. Żgur, dar kellhom is-sodda, kellhom il-paga, kellhom it-tfal, kienu jmorru l-iskola titaqla dak kollu ta' 2 miljun ruħ. Bejwodu ieħor. U ma kienx daqshekk bed. Sewwa. Allura mbagħad meta l-mulej ħareġhom mill-Eġittu, għax Alla kellu xi ħaġa aħjar, kulħadd jgħid xi ħaġa aħjar. U kull meta għandu xi ħaġa aħjar, ħajkollok titlaq xi ħaġa mhux bil-fors daqshekk kar. Imma fajnek inti tqul jiena kontent kif jien. Alla mhux kontent kif int. Għax jiena proprjetà t'Alla. Int proprjetà t'Alla. Inti mi jista' jkun li fis-sens il-kontijiet qed tħallasom, imma jista' jkun li Alla għandu f'moħħu li inti mhux biss tħallas il-kontijiet tiegħek illum, imma tibda tħallas il-kontijiet tal-Knisja. Come on, let's have a vision. The size of God. Illum inħalas il-kont tiegħi. Għada nħalas il-kont tal-ġenituri tiegħi għax Alla tant tibirikni. Ma pa, taħdem xejn, toqgħod xejn. Ħanħasilkom id-dawl l-ilma jien millhom il-qoddim jekk qed jikru il-kara f'idejja. Alla berikni, toqgħod bati. Why no? Dream. You can never surprise God. But you can impress him if you believe. Alla jimpressjona ruħu bħaġa waħda, bil-fidi. U tpoġġilu xejn qudiemu lil Alla li jaf li inti tista' tagħmilha waħdek. Silent night. Tpoġġilu xejn l-Alla qudiemek li hu jaf li inti dik tista' tagħmel waħdek għalfejn titlob lilu, ma tafx tagħmel ma għamilha. Li tieni xi ħaġa li int ma tistax tagħmilha minn ajri. Ħalli l-glorja tidher f'ħajtek li kum meta jħarsu lejk jgħidu Alla żgur miegħu. Alla żgur magħhom. Alla żgur magħha. Pastor, mhux aħjar nikru? Le, mhux aħjar nixtru. Mela Alla brok. Pastor, isma' ħitel, itlek dik il-familja, dik kienu jagħtu ħafna deċ ma' dawk, issa x'ħad tagħmel? Jiena mhux qed nibni fuq l-ebda familja, jiena qed nibni fuq. Kieku n-nies tal-mulej vera jżommu kelmthom, kieku illum qed nintaqgħu taqali. Imma għadna maħniex lesti għal taqali. La ma għadna maħniex wasalna taqali, sinjali għadna maħniex biss li taqali. Għax kollox għandu l-istaġun tiegħu. Alla unux li jagħtik bosk siġar meta laqqas il-pjanta li għandek wara l-bifidda laqqasuni la mhux qed tisqi. Imma tħabbix rasek, Alla jrid iwaslek għal dak il-bosk siġar. Hello? Għaw xi ħadd qed jifhem xi ħaġa llejla?
Halleluja. Grazzi Ġesu. Meta jiena kont l-Amerika, konnex l-Amerika tafu? Ballerin. U kont diġà sirt Kristjan. U kont nevanġelizza. U niftakar kont New York, kont għamil żmien ngħix ġewwa Milwaukee, Wisconsin, u kont kumpanija tħallasni tajjeb, kelli il-benefits ta' health insurance, kelli coverjajt ukoll il-body massage, il-ballerini kienu jirċivu l-messaġġi b'xej, kelli bomba, man. I was having a good life. U kienet kont nitħallas tajjeb, kont nagħmel rwol ta' żeffin tajjeb, jiġifieri rwol tajjeb mhux xi obscure dance in the corner kont sewwa. U il-kontratt tal-għaqli u mort New York. U għamiltu, insomma, kont nisfen u ġiet waħda fuqi, kienet Ingeborg Heisberg. Ingeborg Heusensen, xaġek. Kienet mara anzjana, kienet direttura tal-kumpanija tal-ballet. U diġiet u offrit li kontratt. Kien mhux ħażin. Mela kif iffirmajt dal-kontratt jien? Sewwa u għajt li ħajkolli rwol tajjeb ta' żefin. Il-kumpanija fejn kont qabel offrit li kontratt reġgħet aħjar, flus aħjar u conditions aħjar. U bdejt żikkola xi tlift. U bdejt imma tgħid inħassru. Tgħid nikkanċellaħ il-kontratt. U fl-ispirtu tiegħi niftakar, isimgħu kemm importanti li inti ma taqbis ċertu staġuni u timxi bl-onur. Mela niftakar, fl-ispirtu tiegħi kont diġà Kristjan. Qedlu, il-muletlu, naf li dan mhux ħajħallsuni daqshekk, ħajħallsuni ħafna inqas in-nofs għall-paga li joffru lil oħrajn. U ma rridx inkun niddiżonora l-kontratt. U onorajt il-kontratt. Għax onorajt il-kontratt nispiċċa ġewwa El Paso, Texas, fejn iltaqa' mal-missieri spiritwali Tom Brown. Tom Brown jintroduċini għal-Vanġelu sħiħ tal-Salt Natalla, fejn bdejt nara nies jinħelsu, nies ifiqu, bdejt nitkellem fuq il-fidi u l-awtorità tiegħi fi Kristu. U minn hemmhekk jibda żerrija ġo qalbi biex immur rejma. Minn hemm il-mulej biex naqtalkom storja twila fil-qasir, nispiċċa rejma kollha mħallsa. Isimgħuni aħwa, it-tentazzjoni kienet tiegħi għadi, ikkanċella dak il-kontratt u mur f'dak il-post għax huwa għandu ktar flus. Alla nemmen li jrid ibierek il-poplu tiegħu, però peress li Alla huwa jimxi bl-onur u jonora l-kelma tiegħi, la jiena tajtek kelma sa żomma, li kieku jiena qabli għamilt hekk, kieku jiena qabli qatt ma kont nispiċċa rejma, żgur il-Tom Brown li missier spiritwali qatt ma kont intaqa' miegħu u qabilhom laqas jiena mina hawn. U laqqas antom kieku intom hawn. Però dak kien żmien fejn kont qed nikpi jaqassa xi tlift x'kuntratt tlift kemm kien bomba. La mela la kelli, mela la tliftu sinjal li Alla għandu aħjar. U Alla kellu ħafna aħjar għax kellu lilek f'moħħok, mhux biex tibirek lili, ma kellu lilek ukoll. Meta Alla sejjaħ il-lelija u Alla sejjaħ il-lelija u l-ewwel ipprovdilu permess billi batu qiegħda fl-ewwel slaten tisgħu tmorru taqrawha. U Alla qallu ħanibagħtek għand wara mara armla u ħatitmeki. Min tant nies għand armla ħatibatni. Jiena nistħini kollha dik li kell. Aħjar tikolula u kulu kollu. Tħalli xejn fil-plat. Għax jiena mhux biss lilek għandi f'moħħi Elija. Għandi f'moħħi lill-arbla, lill-ulieda u lir-raħal kollu. U Elija bdija, l-ewwel mar għandi lill-mara armla, il-mulej birek il-Elija u birek il-mara armla, u birek il-ulieda kollha u n-neighbors kollha l-bibja tgħidlek. Jista' jkun il-mulej jippożizzjonak
mhux biss ikollok promozzjoni inti, ma permezz tal-promozzjoni tiegħek ikollhom promozzjonijiet ħafna oħrajn fajmija. Għalhekk inti kemm hija importanti l-obbedjenza, kemm inti importanti li taraf x'qed jagħmel miegħi il-mulej biex ma timxix b'din il-karawetta ta' moħħok imma timxi bl-ispirtu. L-Iskrittura tgħidlek li meta Alla sejjaħ il-Ulied Iżrael, ta' kulħadd ta' fuq l-istorja, jekk taqbad minn tip ta' Esodu kapitlu 10 sa kapitlu 15, Alla l-ewwel lill-Eġizzjani x'għamel? Ġewwa l-Eġizzjani, ġewwa l-Eġittu lil poplu ġewwa l-Eġittu. X'għamel l-ewwel Alla? Alla kien magħhom, kien iberikhom, u meta ħariġhom x'għamel? Batilhom l-ikel mis-sema, batilhom il-manna, sewwa mexa fuq magħhom bisħaba soprannaturali u kolonna ta' nar, u huma x'għamlu? Xejn, mxew. Trid ngħidilkom ħaġa? Laqqas il-fidi ma prattikaw dakinhar daw. Taf li fil-Bibbja ma jorrekjedix fidi minnhom? Però issa biex ħarriġhom din hija interessanti, il-mulej llum orini xi ħaġa fl-Iskrittura li qatt ma rajta din il-mod. Mela l-mulej ħareġ il-poplu Alla bil-grazzja. Daħħalhom fil-art imwiegħda bil-grazzja. Imma l-ewwel kienet il-grazzja li ħademet għalihom. U t-tieni kienet il-grazzja li ħadmet minn ġo fihom. Meta inti tasal għall-art li mweda tiegħek, meta jiena u inti salvajna, tajna ħajjetna l-Kristu u salvajna twilidna minn ġdid, il-grazzja tal-Alla ħadmet fija totalment u jiena ma rrikjeda xejn minn il-mulej. Sit down and receive. Immissa stenna ftit, immissa inti trid l-art imweda, kemm minnkom tridu l-art imweda? Tiegħek, l-art imweda tiegħek. Ħanejlek, Pastor, meta salvajt ma għamilt xejn. Imissa irid nagħmel xi ħaġa u żgur. Għax meta salvajt inti kont issejjaħ dak li jgħidulu teknon, a baby child, tifel żgħir. Imma qabel ma tasal l-art imwieda, Alla ħajkabrek biex jagħmlek ħujos iben li tidher fik Kristu. Sakemm tasal l-art imwieda, għalhekk inti bej minn ħariġhom, sakemm l-art imwieda, għal-ewwel Alla ma rrikjeda xejn minnhom. Imma t-tieni x'għamel? Kemm irrikjeda affarijiet minnhom, tidu timmarċjaw madwar il-belt. Sewwa tidu tajtu, tidu tagħmlu affarijiet li forsi ħajdu redikoli quddiem in-nazzjonijiet. Sewwa, issa kif tidħlu l-art imwieda tidu taħdmuha. Iwa l-ħalib hemm imma tidu taħilbu l-baqra. Ija l-enab kollu hemm jgħid imma titiżrew iż-żerrija. Mela l-ewwel tip ta' grazzja hija l-grazzja li Alla jagħmel fiku. It-tieni tip ta' grazzja hija l-grazzja li Alla se jagħmel minnek. It-tnejn huma grazzja. L-ewwel ma tista' tagħmel xejn mingħajrha. U t-tieni ma tista' tagħmel xejn mingħajrha l-art. Allura inti ċertu nies, ċertu Kristjani jieħdlu fl-attitudni. Imma jekk Alla ħajamilha, ara jekk Alla ħajamilha jagħmilha. Stenna, fl-ma staġun qiegħed inti taħdem? Ta' baby jew ta' adult. Qed tikber u qed timmatura. U inti tittara fl-ma staġun qiegħed ta' ħajtek. Jekk inti ovvjament illum għadek l-ewwel darba ħadet ħajtek il-Ġesu Kristu, poġġi bil-qiegħda, poġġi ċiċċi u l-mulej jikkabu tajjeb dal-ħalib. Min ftit ieħor ħad tibda tomod. Ftit wara tibda tmexmex. Ftit wara titmur taqtala inti l-fprejża issa. Qed tifhmu? Halleluja. Jiena u inti msejħa biex inkomplu nimxu. Meta l-Ispirtu Santu jibda jonfoħ, iftaħ il-ġwienaħ u tir. Meta l-Ispirtu Santu jibda jonfoħ, iftaħ il-ġwienaħ u tir. Kemm minnkom tinsabu f'staġun fil-ħajja tagħkom frustrati? Kunu onesti. Frustrat. Kulħadd jgħid wara jgħidlu mulej grazzi li jien frustrat. Għax ifisser li Alla qed iċaqilqek għal post il-ġdid.
there is called divine frustration. When you're not happy where you are, it's because you're not meant to be where you are. You're meant to move on to the next season of your life. Meta inti m'intix kuntent u sodisfatt fejn inti fil-ħajja tiegħek, fil-ġob tiegħek, fil-fejn tgħix, mar-relazzjonijiet ta' ħajtek li għandek, mhux qed insemmi żwieġ, sewwa, mhux qed ninkludi ġifieri jiena frustrat ma' din il-mara messa wasalt tal-ġdida. Halleluja. Jien frustrat ma' dana u l-ħin mela issa ħanfittex ġdid. Halleluja. It's a new season. It's a new day. Halleluja. Amen. Apparti żwieġ u r-relazzjonijiet ta' patt, apparti żwieġ and those covenant relationships, everything is subject to change. Because everything is meant to change if it's growing. Kollox jinbidel la tikber. Halleluja. Amen. Grazie Gesù. Gloria lilek mula qaddis. Halleluja. Jekk jiena irrid il-promozzjoni, ifisser li jiena issa wasal iż-żmien ta' azzjoni. Kulħadd jgħidha. La jien irrid il-promozzjoni, dak ifisser li jiena rrid nieħu azzjoni. Aħwa ħantikom eżempju. Jekk kien tfal tiegħi meta kienu inqas milli għandhom illum, ilu għandhom 9 kienu jikbu għal botil, jiena u l-mara konna ntuhom. Ma jekk illum ta' 9 snin għadhom jikbu għal botil, kieku jiena inħallihom mingħajru. ċertu nies, ċertu Kristjani, u forsi xud minnkom, insejtu li l-istaġun tal-botil spiċċa. Imma pastor, qabel il-mulej, kif kont nitolbu, bang, itijeli. Issa jissu mhux qed itijeli malajr. Botil. Wrong season. Għaw xaħat jixie il-botil il-lejla. Hemm staġun tal-botil. Iva, hemm staġun fej kull ma titolbu l-mulej bang jimmanifesta qudiemek. Dak huwa staġun tal-botil. Fej inti ma tagħmel xejn Alla ġast ibellalek bla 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 bla. Issa, għand il-ġuħ. Lord, għand il-ġuħ. Muraħdem. Imma qabel kont ittiju li jint. Għandik il-grazzja u s-saxħa biex inti taħdem biex issa tibda dikun. Smile. You're on heaven's camera. Amen. Meta inti ħatersa lejn l-art imweda tiegħek, ġej livell ieħor fil-ħajja tiegħek. Ġej livell ta' awtorità oħra. U ġej livell ta' responsabilità oħra. Il-kelma responsabilità fiha ħafna xi tgħallem. Responsabilità. It-tfal m'għandhomx responsabilità. Imma l-kbar Alla jippretendi li huma għandhom responsabilità. Għax la inti trid iktar mela lesti ruħek biex tikber, timmatura u tkun responsabbli. Kapaċi il-moment li Alla jgħidlek tagħmel xi ħaġa tgħidlu yes sir. Ara tfal, baby, ma jistax jgħidlek hekk. La jiena u inti qed niġu pożizzjonati għal aħjar, għal ikbar, mela issa Alla jirrikjedi mill-poplu tiegħu responsabilità. Ħantik iktar awtorità, imma ħatikber fir-responsabilità. Amen aħwa? U għallek qed jaħdem magħna. Il-barkiet il-kbar
Taf min jirċifihom? Dak li għandhom idejh kbar. X'jiswa Alla jpoġġik barka kbira imma għandek idejk żgħira? Jiena dejjem inħobb ngħid, God is a wise investor. God is a wise investor. X'għamilt bil-ftit li tak? Kif użajtu u tulizzajtu u rejtu li int fidil u m'intix ħali, ma taħlix. God is a wise investor. Grazzi Ġesu. Meta ċertu affarijiet jibdew jidhru mhux iktar faċli, dak ifisser għax int qed timmatura. Ħanilkom aħwa, jiena ma' tfal, speċjalment il-mara tiegħi, jiena ma ngħinhomx fil-homework, assolut. Imma l-mara tiegħi tgħin ħafna tfal tiegħi fil-homework. Meta kienu żgħar ħafna, ovvjament, plus u minus. Illum il-ġurnata ta' 8 snin 9 snin, issa ma qed jikkoġġi komplikati iktar. Il-istejjer kif jiktbu qed jiġu iktar komplikati. It-test ukoll qed jiġi iktar diffiċli. Imma li kieku ta' 7 snin l-iskola għadhom qed jgħallmuhom A, B, C, kieku jiena naqlagħhom minn dik l-iskola ġera. Għax issa ma' kull livell hemm responsabilità ta' maturità oħra. Ma tistax tidħol pereżempju tidħol għal żwieġ u għadek taħsibha ta' tarbija. Kien ħabib tiegħi, kien gradwa anke mir-Rejma tnejluma, ma semgħux minni. Pastor inħobba, pastor. Ja, ma kontx għadni pastor dak iż-żmien. Brother inħobba, I love her so much, wara tliet xhur. Iż-żewġu. Qedlu brother, qedlu ma taħsibx ħadd għaġġel, għalli I love her. Oh, brother, I love her. I hate it when certain prophecies I give come to pass. Qedlu ħadd tkun statistika oħra, m'għandix tliet xhur. Imma dak għax inti sħittu, lej dak għax kien balalu. Għax Alla la jisħet, u laqqas il-bnidem tal-la ma jisħet, imma jwissi biex min għandu id-neħ, jisma. Għetlu, brother, be careful. Għetlu, please don't become another statistic. 3 xhur għamlu. Ħanejdgom aħwa, l-imħabba tibda bħafna frifet. Pero it's amazing kif tibda titbiddel għal ġurati. U fis-staġun tal-ġurati titkompli tħossok isek farfej. Mhux għal-mjali jew għal-marati għajed ngħid. Għax issa aħna qbiżna l-farfett u qbiżna l-ġurat. Aħna issa żewġ fjuri, evergreen, infuħu, halleluja, ma rridx ngħidlek iktar, ja kurjuż. Halleluja. Toqgħodx timmissja l-passat tiegħek. Toqgħodx timmissja l-ġob li kellek. Toqgħodx timmissja l-post fejn kontejx. Toqgħodx timmissja l-ħbiberija antiki. Alla għandu ġob ġdid u aħjar għalik. Alla għandu post ġdid aħjar għalik. Alla għandu relazzjonijiet ta' ħbiberiji ħafna aħjar għalik. Għax Alla qed jaħdem kollox għal ġid tiegħek. Halleluja. Imxi l-qudiem. Kompli jola mal-mule għal dak l-aħjar li għandu għalik. Move, ħanidgom djara, imxi mit-tajjeb għall-aħjar, mit-tajjeb għal dak li huwa l-aqwa u minn dak li huwa familjari għal dak li huwa fantastiku. Halleluja.
Praise and worship team, you may get ready. Alla qatt ma jalaq bib fil-ħajja tiegħek qabel ma jkun żgur li diġà għandu bib aħjar miftuħ għalik. Halleluja. Alla qed waslek għall-art imweda tiegħek u mhux biss għalik għax fl-art imweda tiegħek Alla għandu nies li diġà jaħseb fihom li inti ħatkun id-delivery boy tal-barka tagħhom. Il-mulej aħna bħala knisja tana dan il-post jismu paid in full. Imma dal-post mhux biex jiena ngħid kemm għandna post sabiħ, kemm għandna post kbir u whatever. Dan il-post Alla jridu refuġju għal dawk li huma mkisrin, għal dawk li huma batuta, għal dawk li huma mitluqin, għal dawk li huma abbandonati, għal dawk li huma reġettati, għal dawk li tilfu t-tama fil-ħajja tagħhom biex intom tmorru ġibu l-ħsat u l-frott tal-art u ġibu hawnhekk u jsibu l-mħabba ta' Kristu biex dan il-post iwettaq il-pjan li Alla għandu għalih. Halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Jiena u inti aħna destinati għas-suċċess. Imbirek il-mulej, imbirek il-bniedem li jittama fil-mulej. Imbirek dak il-bniedem li ħajtu jibbaża u jibnija fuq il-kelma tiegħu. Li lejl u nar jimmedita il-wedit tal-mulej. U bħalma tgħid l-Iskrittura f'dak kollu li jagħmel jistana, jitbirek u jkollu suċċess. Dak ma jfissirx li l-għada ħajkollok il-suċċess, qabel ma jkollok il-suċċess, ħajkollok xi tiżbita, jew xi damdima. Għax li kieku li jiena lili u lilek, immaġina kieku jiena bdejt il-fellowship u mal-ewwel l-għada l-mulej ta' knisja bħal di. Kemm nibda naħseb li jiena speċjali? That I'm the answer for this nation. And even if I was, I should never say it and I should hate to think it. Qed tifhmu? Allura Alla jibnik ftit. Iva Alla għandu għaddejja tiegħu li bagħthom biex ibidlu nazzjonijiet sħaħ. Iva. Jeżistu. U bħalma għandu għaddejja biex jibgħat fuq quddiem, Alla bagħat għaddejja magħhom biex jieħdu ħsieb il-wara tagħhom, il-ġnub tagħhom. Jilqaw il-frott li ħajġibu fis-salta permezz ta' ħajjithom. Allura mbagħad biex tasal għal ċertu punt ta' promozzjoni, issa inti qed titbirek mhux waħdek imma titbirek ma' ħafna miegħek. Qed tifhmu? Amen aħwa. Ippożizzjona lilek innifsek għax ġejja il-promozzjoni li Alla għandu għalik. Tħares lura, tikpix il-passat, la il-bib, sinjal li Alla għandu aħjar għalik. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ejn baxxu rasna, żiż aħwa. Thank you, Jesus. Tkellem għal-mulej issa stess. Għajdlu mulej fejn jien gergirt minn flok kont grat, fejn jien ma rafx li inti għalaqt li dak il-bib għax int għandek aħjar għalija. M'għandekx għalfejn tikbi fuq il-passat. Tista' titgħallem mill-passat, però issa ħares lejn il-futur. Alla għandu pożizzjoni għalik. Alla għandu promozzjoni għalik. Mela pożizzjoni tiegħek ħadet determina il-promozzjoni tiegħek. Kif hija l-pożizzjoni ta' qalbi? Jien li quddiem il-mulej, kapaċi ngħid sorry, kapaċi nindem, kapaċi naraf li għamilt żball u nitgħallem minnu, kapaċi li ma nippuntas subajja imma nħares lejja, kapaċi naraf li l-mulej li ħabni iktar mill-qatt nista' nħobbu. U la u jħobni naf biżgur u minn dan jinċert li dak li beda opra fija ħajkun hu stess li ħajwettaqa fija. Hemm staġunijiet. Araf
Mulej, f'liema staġun qiegħed jien? Qiegħed fil-staġun tal-pedamenti jew biex nagħlaq il-kuntratt. Qiegħed fi-staġun fejn jiena nibni l-business ta' ħadd ieħor jew qiegħed fi-staġun fejn dik ir-relazzjoni speċjali. Qiegħed fi-staġun fejn jien għandi bżonn inkun iktar waħdi mal-mulej. Qiegħed fi-staġun fejn għandi bżonn nistudja ħafna iktar mis-staġuni ta' qabel. Qiegħed fi-staġun fejn jiena id-dejn li għandi nħallsu, ħalli nkun nista' nimxi iktar qudiem. F'liema staġun qiegħed inti? Hija staġun mhux biss li jiena nħallas il-kontijiet tad-dar tiegħi, imma mulej, tant biriktni li rrid ngħin il-missjoni, rrid ngħin il-Knisja, rrid ngħin ix-xogħol ta' River of Love. Għax inti mulej stanejtni u bariktni mhux biss inkun imbirek jien, imma biex is-saltna tkun imbirka permezz tiegħi. Dawn huma kollha realtajiet, dawn huma kollha veritajiet. Jekk illum inti qiegħdaw jew qiegħdaw għall-ewwel darba u tgħid li pastor jiena nixtieq nibda l-ħajja tiegħi mill-bidu, nixtieq nibda ħajti fresh ma' Kristu Ġesu. U biex nagħmel Ġesu Kristu Sidi u s-Salvatur tiegħi. Il-passat għadda u rrid nibda din il-ħajja ġdida. Rrid nitlob il-mulejjaħ fil-idnubieti. Min weġġani fil-passat nħalliha that's it. Jekk jien weġġejt il-ħadd ieħor, numilja ruħi nitolbu maħfra. Ħalli naqta l-passat u l-passat ma jkomplix jiddetermina li ħajti, imma nħalli lilek tiddetermina li l-futur ta' ħajti. Jekk inti dal-persuna llum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, għejdi talba warajja jekk inti wkoll qiegħda fuq YouTube qed tara dan jew fuq televiżjoni, għejdi talba warajja. Għatuni hawnhekk kameras fuq quddiem aħwa. Baxxi rasek għala għajnejk. Hallelujah. Thank you Jesus. Għejdi talba warajja, Missi Qadis, grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Grazzi li Ġesu miet għalija fuq is-salib. U fuq is-salib hu ħa il-mart tiegħi kollu, id-dnub tiegħi kollu, u ħaposti biex nkun nista' nsalva. Ġesu, ejja f'qalbi, kun inti s-sit u s-salvatur ta' ħajti. U millum il-qudiem, ejni biex nimxi l-qudiem, nippożizzjona li l-nifsi għal promozzjoni li inti għandek għalija. Grazzi tal-li ħfirt li mulej, u grazzi tal-li bdejt fija ħajja ġdida. Illum niddikjara li inta Ġesu u li Ġesu għassit u s-salvatur tiegħi. Illum jien salvat, b'nubieti maħfura u millum il-qudiem jien iben Alla, jien bint Alla. Grazzi Missier tal-li mħabba tiegħek, tal-li jurejt ħnina lejja u ħallejtni nara il-barkiet tiegħi f'ħajti. Użani għal-glorja tiegħek. Dan nitolbok minn qalbi f'isem Ġesu Kristu. Amen, amen. Għal dawk kollha li intom qed tarawna